l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Tnedew 5 skemi mill-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija l-MCST b'allokazzjoni ta' 200,000 euro biex tiġi appoġġjata l-parteċipazzjoni ta' entitajiet Maltin fil-programm Horizon Europe. Konferenza tal-aħbarijiet is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Zoppardi ħabbar liema huma dawn l-iskemi. L-ERC Support Scheme li biha r-riċerkaturi se jkollhom l-opportunità u se jiġu mejjuna biex jaċċessaw fondi mill-Kunsill Ewropew tar-Riċerka. Horizon Europe Networking Support Scheme li se tipprovdi l-individwi interessati b'fondi biex jattendu għal networking events ta' Horizon Europe. Horizon Internationalization Partnership Award Scheme li se tappoġġja lill entitajiet Maltin li jkunu se jissottomettu proposta għal fondi taħt il-Horizon Europe bħala koordinaturi ta' proġetti. Postdoctoral Fellowship Training Scheme li tkopri l-ispejjeż relatati mal-vjaġġar ta' riċerkaturi ta' esperjenza biex jikollaboraw ma' entità Maltin fi proġett tal-Horizon Europe taħt il-Marie Curie Fellowships. U European Innovation Council Support Scheme li tgħin lil kull min ikun se japplika għal fondi taħt il-programm tal-Kunsill Ewropew għall-innovazzjoni taħt Horizon Europe. Fid-diskors tiegħu Zoppardi spjega kif l-ewwel 3 snin tal-programm Horizon Europe kważi 38 miljun euro fondi mill-programm ingħataw lill-entitajiet Maltin. Somma li taqbes l-ammont li kienu rċevew fil-programm preċedenti, Horizon 2020, fejn ftit aktar minn 37 miljun kienu maqsumin fuq medda ta' 7 snin. Qegħdin hawnhekk il-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija fejn qegħdin jinvaraw numru ta' skemi ta' support lir riċerkaturi Maltin sabiex jiksbu dejjem aktar fondi mill-Unjoni Ewropea permezz tal-programm Horizon. Sa dan it-tant iċ-Chairman tal-MCST Dr. Tonio Portuguese qal li s-sem tal-Maltin fil-Framework Programs tal-Unjoni Ewropea qed jiġi ffaċilitat permezz ta' dawn l-iskemi ta' appoġġ. Qed niftħu wkoll il-bibien u l-opportunitajiet għal dawn l-stakeholders lokali għal budget ta' 95.5 biljun euro illi toffri l-Unjoni Ewropea. Biex wieħed jikseb aktar tarif dwar dawn l-iskemi għandu jżur is-sit tal-MCST.